Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova attenkej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Dan il-ħin tagħna jalla jkun ħin speċjali bħalma ħannisimgħu llum fil-Vanġelu Ġesu jagħti ħin speċjali lid-dixxipli tiegħu. L-Apostli 12 jiġborhom miegħu u jgħidilhom ejjew immorru għall-kwiet u jispjegalhom u jitkellem magħhom u jagħtihom il-ħin. U għalhekk ejjew nirringrazzjaw lil Alla tal-ħin kollu li jagħtina li nkunu fil-preżenza tiegħu, li nisimgħu l-kelma tiegħu, li nħalluh idawwalna, ifarraġna, imexxina. U biex il-laqgħa tagħna tkun kif jixraq quddiem Alla, ejjew nibdew billi nitolbu maħfra tan-nuqqasijiet tagħna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil kulħadd bimħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien mar is-Sultan Salamun f'Gibon joffri s-sakrifiċċji hemm, għax fost is-santwarji dak kien l-aqwa wieħed. Salamun offra 1000 offerta ta' ħruq fuq dak l-artal. F'Gibon il-mulej der lil Salamun fil-ħolm bil-lejl. Itlobni x'natik, qallu Alla. U wieġbu Salamun. Int urejt tiba kbira mal-qaddej tiegħek David, missieri, tal-li hu mexa quddiemek bil-fedeltà u bil-qdusija u bl-onestà miegħek. Għadek sal-lum turih din it-tieba kbira tiegħek, int li ħallejt lil wieħed minn uliedu jieħu postu illum fuq it-tron tiegħu. B'hekk issa mulej Alla tiegħi, lili għaddej tiegħek għadek kemm qedtni sultan flok David missieri. Iżda jien għadni daqsxejn ta' żagħżugħ, bla ma naf imnejn għandi ngħaddi. Il-qaddej tiegħek sapruħu f'nofs dan il-poplu li jien tażilt. Poplu hekk kotran li ħadd ma jista' jgħoddu jew iqisu. Għati għalhekk lill-qaddej tiegħek moħħ ħafif biex jifhem, biex jista' jmexxi il-poplu tiegħek
u jara fit-tajjeb mill-ħażin. Għax inkella min jasal biex imexxih dan il-poplu tiegħek ta' kottra kbira? Il-mulej ħa gost li Salamun talab dil ħaġa, għalhekk Alla qallu: La darba tlabt din il-ħaġa u ma tlabtnix għomur twil, jew għana, jew il-ħajja tal-edewwa tiegħek. Iva, tal-li tlabt li taraf tifhem kif għandek tmexxi, hawn jien se nagħmel kif qed int. Qed nagħtik moħħ ħaref u għaqli, hekk li ħadd qablek ma kien hawn bħalek u anqas warajk ma jkun hawn. Qar dak li ma tlabtinix se nagħtihulek, sew ġid, sew glorja, hekk li ma jkun hawn qatt sultan ieħor bħalek. Kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lil Alla. Il-mulej għallimni l-kmandamenti tiegħek flimkien, mulej għallimni l-kmandamenti tiegħek. Kif jista' żagħżugħ jimxi safi fit-triqtu? Billi ħares il-kelma tiegħek. B'qalbi kollha jien infittxek, tħallinix nitbiegħat mill-kmandamenti tiegħek. Flimkien, mulej għallimni l-kmandamenti tiegħek. Jien żammejt kelmtek f'qalbi biex ma nidneb qatt kontrik. Imbierek int, mulej, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Flimkien, mulej għallimni l-kmandamenti tiegħek. B'xuftejja jien xandar id-dikrit kollha ta' fommok. Nifraħ fit-triq tal-preċetti tiegħek, daqs kieku kelli l-għana kollu. Mulej, għallimni l-kmandamenti tiegħek. In-naċ tiegħi jismaw leħni, jgħid il-mulej, u jiena narafhom u huma jimxu warajja. San Mark. F'dak iż-żmien l-apostli reġgħu ġew ħdej Ġesu u qalulu kull ma kienu għamlu u għalmu. U qalilhom: Ejjew miegħi intom biss waħedkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Għax tassew kien hemm ħafna nies ġejjin u sejrin u anqas żmien biex jieklu ma kienu jħallulhom. Marru mela bid-dgħajsa weħidhom lejn post imwarrab, imma n-nies rawhom sejrin. Kienu ħafna dawk li jarfuhom u telqu jiġru lhemm bil-mixi, nies mill-bliet kollha, u waslu qabilhom. X'in niżel l-art mid-dgħajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom, għax kienu qishom naċ bla ma għandhom raj, u qabad jallimhom ħafna ħwejjeġ. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-kelma Alla li l-Knisja tatina llum hija importanti ħafna lina għaliex nifhmu kif Ġesu, imma anke fil-każ ta' Salamun, Alla jimxi ma' dawk li jagħżel biex ikunu mexxejja tal-poplu tiegħu. Jekk naraw il-każ ta' Salamun, għandna sitwazzjoni ta' sultan ġdid żagħżugħ wara l-esperjenza ta' missieru li kien sultan li dam sultan ta' Iżrael għal 40 sena. U allura quddiem din il-figura kbira ta' David, Salamun iħossu ċkejken. U meta Alla jgħidlu x'tixtieq nagħtik biex inti tkun sultan kif nixtieqek jien skont il-qalb tiegħi. Salamun lil Alla ma jitolbux affarijiet materjali, imma jitolbu l-erf veru li jkun kapaċi jmexxi, li jkun kapaċi jara fejn irid imexxi lil poplu li Alla afdalu,
li l-kelma Alla tgħidilna sadattant kien kiber ħafna. Għalhekk naraw illi waħda mill-affarijiet illi dawk illi Alla jagħżel u li jagħżilhom biex imexxu il-poplu tiegħu jekk għandhom verament l-għerf Alla jibdew l-ewwel nett billi jarfu iċ-ċokon tagħhom, il-limiti tagħhom. Ħafna drabi insibu ruħna anke aħna bħala saċerdoti f'din is-sitwazzjoni. Il-mulej li qiegħdna nieħdu ħsieb il-poplu tiegħu dak li jafdawna s-superjuri tagħna f'idejna biex inwettqu u tibda tgħid imma kif ħajrnexxieli nagħmel dan? Tinduna li huwa Alla li qed imexxi u li inti strument ċkejken f'idejn Alla u li waħda mill-kobor tal-għerf ta' Alla li jgħallimna nifhmu, nilqgħu, naċċettaw anke id-djufijiet u l-limitazzjonijiet tagħna u naħdmu fuqhom biex aħna dejjem insiru strumenti skont il-qalb ta' Alla. Id-dixxipli, anzi, f'dan il-każ San Mark jgħidilna l-Apostli, it-tnax ġifieri li Ġesu għażel biex ikunu miegħu dejjem jaraw dak li kien qed jagħmel hu. Kellhom esperjenza simili l-ewwel nett Ġesu bagħthom biex imorru qablu iwettqu lil dawk li Ġesu kien sejjer jagħti il-messaġġ tal-fidwa, l-aħbar it-tajba. Kelma Alla tgħidilna band oħra wkoll Ġesu tom il-qawwa anke mhux biss ifejqu imma anke kontra l-ispirti ħżiena. Dawn kienu 12 li Ġesu għażel l-Apostli illi imbagħad is-suċċessuri tagħhom huma dawk illi fil-Knisja huma l-isqfijiet, ir-rajja li Ġesu qiegħed f'kull merħla biex imexxu f'ismu. U dawna l-Apostli meta ġew lura ġew kollhom ħeġġa għax indunaw li l-grazzja Alla permezz tagħhom ħadmet ħafna. U n-nies kienu qegħdin ifittxu lil Ġesu l-messaġġ tiegħu u allura ħassewhom anke naqra importanti għax huma wkoll kienu parti minn din il-ħidma li Ġesu kien qiegħed iwettaq dan il-messaġġ li Ġesu beda jipritka. U Ġesu jgħidilhom lil dawn l-Apostli li kienu tant imħabtin għax in-nies bdew ifittxuhom ħafna, ejjew insibu post fejn immorru u nkunu fiskiet, post imwarrab biex tistrieħu ftit. Ġesu li jifhem verament xi jkun għaddej fil-moħħ, fil-qalb, fil-ħajja tagħna. Ġesu lil dawk li jagħżel biex imexxu l-poplu tiegħu ma jitlaqhomx waħedhom, ma jgħidhomx mur itlaq, għamel dak li għandek tagħmel. Le, Ġesu li jinteressa ruħu kontinwament biex ir-rajja li hu jibgħat għalina ikunu rajja skont il-qalb tiegħu. U Ġesu stess li meta jara illi fil-merħla hemm min m'għandux raj li jmexxih jitħassar lil dawn in-nies tant li Ġesu jibda jipritka u jgħallem ħafna ħwejjeġ lil dawn il-folol ta' nies li jersqu lejh għax jitħassarhom għax qishom naċ bla ma għandhom raj, m'għandhomx min iħarrishom, m'għandhomx min jgħallimhom. Ejjew għalhekk illum mhux biss nitolbu għal dawk li l-mulej jsejjaħ biex ikunu rajja f'ismu, imma nitolbu għalina wkoll. L-ewwel nett nirringrazzjaw lil Alla tal-ħin speċjali li jagħtina biex inkunu miegħu. Kull okkażjoni jista' jkun mument ta' silenzju fil-ħajja tagħna, tista' tkun il-mument tal-Ewkaristija, jista' jkun qbadna l-Iskrittura u rajna paġna minnha u f'dak il-mument inħossu li l-mulej qed ikellimna fil-qalb tagħna. Jista' jkun il-kelma ta' persuna viċin tagħna li tħobbna, li tina parir tajjeb. Anke b'dak il-mod il-mulej jkun qed jasal għandna u qed itina l-grazzja tiegħu. Il-mulej li ma jitlaqniex waħedna. Nitolbu għal dawk li jagħżel biex jieħdu ħsieb il-merħla tiegħu f'ismu u nitolbu għal dawk illi jħossuhom waħedhom biex jifhmu dejjem li l-mulej ma jitlaq lil ħadd waħdu.
Kull meta aħna nixtiequ aħna nistgħu nersqu lejh, anzi, u jkun qiegħed lest biex jagħtina l-ħin tiegħu, iż-żmien tiegħu, il-faraġ u l-grazzja tiegħu. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ħuti eżis, il-mulej Ġesu jiġborna fl-imkien madwaru biex bħalma għamel mad-dixxipli fiskrinna l-iskrittura u jaqsminna l-ħobs. Nitolbuh ressa quddiem Alla l-Missier dawn it-talbit tagħna. Sabiex il-Knisja ma tiġi qatt nieqsa minn missjonarji qalbina li jmorru jwasslu l-Evanġelu lil popli kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex il-mexxejja tad-dinja fil-ħidma tagħhom b'risq il-ġnus ifittxu l-verità u jwettquha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex daw kollha li qegħdin ibatu jiddawlu mill-kelma tiegħek lis-salva. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sabiex aħna hawnhekk miġburin ħan niċċelebraw il-misteri tiegħek, narfuk fl-iskrittura u fil-qsim tal-ħobs u nkunu ħerqana biex inwasluk lil ħutna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Unkomplu nitolbu lil Alla għal paċi fid-dinja kollha, speċjalment fejn hemm il-vjolenza u l-gwerra. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, int ir-raj tagħna u aħna n-naċ tiegħek. Semmalna leħnek u mexxina warajk lejn il-mirat ta' dejjem. Imberkuk u nsebħuk issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fuq l-altar tiegħek mulej aħna l-qaddejja tiegħek għedna l-offerti tagħna. Fil-ħniena tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, int l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xorġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej int qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna, għamel nitolbuk li din l-għajnuna s-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smattal tagħna eħlesejna u jqaf magħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki smattal tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern,
U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, palma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżaħlisna minn kull deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. جلوريا للمسير ولللبن وللسبيرتو السانتو كيف كان في البدو إسا وديم ويقبل ديم تديم. أمين. ماريا سانتيسيما أورينا لينتي يومنا عليك اسم الطلبتانا جسو لتويلة علينا ورتكون بنيدا بحالنا او جسو تيهي أخفرنا دنوبيتنا اهلسنا من نار الانفرن والجنة لروح كلها سبيشالمنت الدوك للأكتر عندهم بزون تالحنينا تيهك نكونسيدراو في التيلة مستيرو تالفرخ متى سيدنا جيسو كريستو تويلت في الأرض بتلهم مسيرنا اللي انت في سماويت يتقدس اسمك تيجي سلطنتك يكون اللي تريتنت كيف في السماء اقدا في الارض خبزنا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا فلما نغفر للمنو هاتي علينا ولا دخلنيش في التجريب الزهلسنا من كل دنيا. أمين. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مباركنتي في وسط النساء ومبيرك الفرات تالجفتيك جسو Addisa Maria, Malla, et la Palina Medembi, essa fessiata mautana. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. U biżda ta' kuljum għatina Allu. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma nafru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla Tlapalina Midimbi, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbarek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla Tlapalina Midimbi, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbarek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla Tlapalina Midimbi, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbarek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla Tlapalina Midimbi, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbarek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla Tlapalina Midimbi, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbarek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla Tlapalina Midimbi, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbarek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla Tlapalina Midimbi, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbarek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla Tlapalina Midimbi, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat talbtana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, la ddaħħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbarek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla Tlapalina Midimbi, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattal tagħna, Kristu il-qattal btana, Missier etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħen għalina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħen għalina, imqazza Marija, itlop għalina, imqazza Alla, itlop għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlop għalina, ta' Kristu, itlop għalina, il-Knisja, itlop għalina, tal-ħniena, itlop għalina, tal-grazzja talla, itlop għalina, it-tama, itlop għalina, li żjed safja, itlop għalina, li żjed nadifa, itlop għalina, u xebba, itlop għalina, bla teba, itlop għalina,
li tistħoq l-imħabba, اطلب علينا tal-aġeb, اطلب علينا tal-parir it-tajjeb, اطلب علينا ta' min ħalaqna, اطلب علينا ta' min salvana, اطلب علينا xebba kollok aqal, اطلب علينا xebba li tistħoq kull qima, اطلب علينا xebba li tistħoq kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħnina, اطلب علينا xebba dejjem marbuta malla, اطلب علينا mera tal-qdusija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب علينا bidu tal-ferħ tagħna, اطلب علينا amara tal-Ispiritu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tieba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا torri ta' lavorju, اطلب علينا dar ta' deb, اطلب علينا arka tar-rab tal-ġdida, اطلب علينا bib tas-sema, اطلب علينا kewkba ta' filgħodu, اطلب علينا saħħa tal-morda, اطلب علينا ken tal-midinbin, اطلب علينا faraġġ tal-migranti, اطلب علينا faraġġ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-rużarju mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, احفرنا نطلبوك مولاي ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, حن علينا itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jissaqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Sebastian Martri, اطلب علينا San Turroccu, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publiu, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beatu Nazio Falzone, اطلب علينا Beata Deodata Pisani, اطلب علينا intom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لله علينا.
nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Atina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Ġusepp, arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.